5,935 persuna kienu akkużati li ma batux lil uliedhom l-iskola bejn l-2009 u l-2013. Din l-informazzjoni ħarġet minn tweġiba parlamentari li saret mill-Ministru Evarist Bartolo għal mistoqsija li saret mill-membru parlamentari Luciano Busuttil fil-Parlament it-tnejn filgħaxija. Dik tal-2010 u l-2011 kienet l-iktar sena li fija kienu rrappurtati każi ta' sentiżmu. Dawn ammontaw għal total 1762. Il-Belt u Bormla kienu l-aktar lokalitajiet fejn it-tfal ma nbatux l-iskola tul dawn l-4 snin. F'Bormla 415 persuna ġew akkużati li ma batux lil uliedhom l-iskola fil-waqt li 360 persuna oħra kienu mill-Belt. Marija Zara, l-prinċipal ta' Social Workers fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni, tajt li l-attendenza tal-iskola hija dritt. Hija dritt l-ewwel nies tat-tfal li jattendu u wkoll huwa obbligu tal-ġenituri li jibgħathom it-tfal. U hemmhekk nixtiequ aħna nwasslu dan il-messaġġ li l-ġenituri jridu jagħtu importanza u valur lill-edukazzjoni għax it-tfal qed jitilfu ħafna meta huma ma jattendux mod regolari. Iżżid li din hi problema li qed taffettwa l-itfal fit-tul. Allura minn hawnhekk ukoll dak huwa l-messaġġ irridu waslu li isma' it-tfal jekk mhux se jkollhom edukazzjoni, x'ħajġri wara, pereżempju l-problema biex isibu xogħol. Jekk inti dażminijiet anke meta jkollok ċertu kwalifiki hija problema, aħseb wara li ma jkollokx. Zara tajt li m'hemmx biżżejjed infurzar fuq multi, tant li huma biss 15% tal-ġenituri li jħallsu l-multi u jiffaċċjaw akkużi legali. Fl-istess ħin tappella lil ġenituri biex ifittxu għajnuna jekk hemm bżonn. Dawn il-problemi qed iwasslu biex it-tfal ma jmorrux l-iskola jew ma jattendux l-iskola b'mod regolari, għalhekk minn hawnhekk nixtieq nappella l-ġenituri li meta huma jkunu qed jgħaddu xi diffikultajiet, speċjalment fit-trobbija tat-tfal tagħhom, ifittxu l-għajnuna, imorru fl-iskola inti għandek il-guidance teacher, il-counselor, is-social worker, is-social support worker, dawn kollha qegħdin hemmhekk biex jgħinuk. Ġifieri tibżgħux taffiċinawna.